Il-Labor għandu tim ta' kandidati ta' kwantità u kwalità superjuri. Meta kienet jitkellem bħala parti mill-programm TX tal-Pjetà, il-mexxej tal-Malta Labour Party Joseph Muscat iddeskriva l-kandidati tiegħu b'numru sostanzjali minnhom imorru lura fi żmien gvernijiet laburisti ta' Mintoff tal-1976 bħala cutting edge. Nemmen illi il-kwalità tal-kandidati li qegħdin nippreżentaw hija cutting edge. Matul il-laqgħa Muscat kellem dwar il-proposti tal-Labor dwar il-MEPA u qal is-soċjetà se jkollha aktar vuċi għaliex l-NGOs, id-Direttorat tal-Ambjent li se jingħaqad mal-Awtorità Maltija tar-Riżorsi u l-Kunsill Lokali f'każ ta' proġetti maġġuri ikollhom vot fil-bord tal-MEPA magħmul minn 14-il persuna bil-bqija huma nominati mill-Gvern. Muscat qed jipproponi li se jsir sanzjonar ta' bini li mhux konformi ma' xi regolamenti. Irid ikun hemm proċess fejn każijiet bħal dawn, speċjalment dawk minuri u li għandhom x'jaqsmu mas-sanità, ikun hemm programm li permessjaw jiġu regolarizzati. Li ma qalx Muscat iżda u li numru minn dawn ir-regolamenti ilhom li daħlu fis-seħħ sa minn Awwissu li għadda u kien tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet f'Lulju. Dan kien il-kumment li kien talil dan l-istazzjon dakinhar il-perit Alexander Borg, direttur tal-infurzar tal-MEPA. U ma ġibduna l-attenzjoni raw ħafna minn dawn il-każijiet u minħabba fekk allura rajna kif nistgħu nsibu soluzzjoni qed nużaw għall-ewwel darba provvediment li daħal fil-liġi ġdida tal-MEPA li daħlet fis-seħħ bħala parti mir-riforma tal-MEPA. Miżura li kienet intlaqab b'sodisfazzjon dak iż-żmien mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi. Anke l-Ministru tat-Turiżmu, l-Kultura u l-Ambjent Mario De Marco f'konferenza tal-aħbarijiet l-4 wara nofsinhar qal li proposti ta' sanzjonar li qed isemmi Muscat diġà daħlu fis-seħħ.